Il-ħatra ta' John Dalli bħala Kummissarju Ewropew kienet meqjusa bħala okkażjoni tajba biex Lorenz Gonzi jagħmel it-tibdil meħtieġ fil-kabinett. Imma l-Prim Ministru għażel li ma jintroduċix uċuħ ġodda, deċiżjoni deskritta minn backbenchers nazzjonalisti bħala deċiżjoni prevedibbli għall-aħħar. Jiena nħoss li kienu totalment prevedibbli. Insomma, kelma waħda ngħidlek huwa kien prevedibbli. Jidher ċar li hemm deputati li Lorenz Gonzi mhux qed iħossu komdu magħhom. Jeffrey Policin Orlando jgħid li d-deċiżjoni li ħa Gonzi fl-aħħar sigħat turi li l-Prim Ministru qed jipprova jdawwar lilu nnifsu biss minn individwi li ma jqelgħux problemi. Jiena nħoss li l-Prim Ministru qed idawwar lilu nnifsu b'individwi li jħossu komdu ħafna jaħdem magħhom, raġunijiet partikolari. Minnaħat jew Franco De Bono ma xtaqx jikkummenta dwar id-deċiżjoni ta' Lorenz Gonzi, imma milla ċara li jiseb jsemma leħnu fuq kwistjonijiet importanti. Id-deputati nazzjonalisti kummentaw b'dan il-mod ftit wara li ġew Kassar ħal ġurament tal-ħatra ta' Ministru fil-Palazz tal-President il-Belt Valletta. Il-ħatra ta' Joe Kassar minn Segretarju Parlamentari għal Ministru tas-Saħħa tagħmel parti minn bidliet li ma jinkludu l-ebda ġdid fil-kabinett ta' Lorenz Gonzi. Appart il-ħatra ta' Joe Kassar, Lorenz Gonzi neħħa l-Ena Malta u l-Water Services Corporation minn taħt Austin Gatt u għaddihom lil Tonio Fenek. Il-Ministru tal-Finanzi tneħħru l-qasam tal-konsumatur u minflok ingħata lil Chris Said. Mistoqsi jekk ikkunsidrax li introduċi uħud mill-backbenchers fil-kabinet, inkluż dawk b'esperjenza ministerjali, Lorenz Gonzi qal li jinsab kuntent bir-riżultat akkwistat minn kabinet żgħir. Ikkonsidrajt kollox, però meta fassalt dak li jedir li jiena huma l-prijoritajiet u l-bżonn urġenti tal-pajjiż bħalissa huwa li niqpaw il-koll iffukati fuq dak li għandna bżonn bħalissa. L-esperiment ta' kabinet żgħir għadu għaddej, jidir li sissa tagħna riżultati f'da sentej pożittivi, il-pajjiż